Cachia Caruana qed jerġa' jiddetta fil-Partit Nazzjonalista bħalma kien jagħmel sa żmien Simon Busuttil qabel ma' laħaq Kap. Filmatu dettalji tal-laqgħa anke rapportati fil-gazzetta kulħadd jixhdu kif in-numru wieħed tal-establishment reġa' sab postu jmexxi t-tim ta' strateġija tal-Partit Nazzjonalista li issa għandu l-Bernard Grech bħala Kap. Il-filmat esklussiv ta' One News juri l-laqgħa f'kantuniera tal-lobby tal-lukanda ewlenija f'San Ġiljan bejn Cachia Caruana u Ray Bezzina illum fdat bit-tmexxija tal-uffiċċju ta' Bernard Grech fid-dar ċentrali. Il-laqgħa li saret nhar l-Erbgħa kienet intenzjonata biex Cachia Caruana jagħti istruzzjoni speċifiċi dwar kif għandha timxi tmexxija tal-Partit Nazzjonalista fi żmien li ġej, fosthom dwar l-istil politiku li għandu jadotta Bernard Grech. Il-gazzetta kulħadd irrapportat li l-laqgħa ta' din il-ġimgħa kienet biss waħda minn sensiela qed isiru regolarment mindu Bernard Grech kien magħżul mill-istess establishment biex jikkontesta tmum tal-Partit u eventwalment ittajjar qabel il-waqt delija. Uħud minn dawn il-laqgħat qed ikollhom is-sem ta' membri tal-Għaqda Repubblika li spiss qed ikunu fid-dar ċentrali għal laqgħat ta' strateġija. Matul il-laqgħa tal-Erbgħa li bdiet tal-ħabta ta' nofsinhar u damet sa' sija u kwart ta' wara nofsinhar, Cachia Caruana għamel aktar minn sija jiddetta lil Ray Bezzina, l-ex Chief of Staff ta' George Pulicino li kienu involut fl-ingaġġ skandaluż fil-Wayserv sal-aħħar jiem ta' qabel l-elezzjoni tal-2013. Fil-filmat Bezzina jidher ċar bil-kemm il-issen kelma fil-waqt li der ħosbien u li akkosta kollox kellu jissottometti ruħu jaqbel ma dak li kienet jiddetta ta' faċċata tiegħu. Ġurnalista One News li kien fuq il-post b'mod diskret seta' jinnota li Cachia Caruana spiss jisbroffa u jolli leħnu ma' Bezzina. Fost ix-xir tal-idejn u espressjonijiet ta' rabja, Cachia Caruana jinstema' f'ħinijiet minnhom isemmi d-diżastru li qed jaħkem fil-Partit. Lil Bezzina li t-leminija ta' Bernard Grech, Cachia Caruana li tkellem ħafna bl-Ingliż jgħidlu "You're mad", b'referenza li tilef il-boxxla. Miftit metri bot stajna ninterpretaw tajjeb ħafna kif Cachia Caruana kienet jagħti direzzjoni dwar kif għandu jitmexxa Bernard Grech fix-xogħol tiegħu e kif dan m'għandu l-ebda esperjenza politika għajr fil-kampanja kontra d-divorzju 10 snin ilu. Fil-laqgħa semmi b'mod partikolari l-kwistjoni tal-finanzi tal-Partit u djun rikorrenti tiegħu li ammontaw għal miljuni kbar. F'mumenti minnhom il-ġurnalista One News sema li Cachia Caruana jistaqsi l-Bezzina min jew minn fejn qed taħallsuh kif qed isiru l-ħlasijiet tal-uffiċjali tal-Partit u fejn huwa l-iktar importanti li ntefqu l-flus bħalissa. Intant fil-laqgħa ta' din il-ġimgħa f'San Ġiljan, Cachia Caruana ordna lil Bezzina biex jgħid lil Bernard Grech isabbat iżjed saqah kemm internament fil-Partit kif ukoll fl-irwol tiegħu bħala kap tal-Oppożizzjoni. Hawnhekk Cachia Caruana qal lil Ray Bezzina biex Bernard Grech ikun iżjed aggressiv u wiebes. Fil-laqgħa ta' nhar l-Erbgħa li għadda semmitu ukoll ir-reshuffle fix-shadow cabinet li saret aktar minn 100 jum wara l-ħatra ta' Bernard Grech. Bezzina flimkien ma' Lewis Gallia kienu involut direttament fil-laqgħat mal-membri tal-grupp parlamentari anki b'mod personali fisem il-Kap Nazzjonalista. Fil-fatt f'bosta mill-laqgħat mad-deputati, Ray Bezzina nnifsu beda jikkomunika mad-deputati x'portofoll ġie fdat lilhom. Kif ġie rapportat minn sezzjonijiet differenti tal-medja u magħruf kif uħud minn dawn il-laqgħat spiċċaw b'argumenti kbar u theddid wara li Stephen Spiteri u Robert Arrigo kienu se jitneħħolhom il-portafolli ewlenin tagħhom tas-saħħa u turiżmu rispettivament. Din ir-rivolta waslet biex il-pjan oriġinali tax-shadow cabinet ġie rtiratu Bernard Grech spiċċa biex għamel reshuffle tar-reshuffle u ħalla kollox kif kien fi żmien delija. Intant Cachia Caruana tkellem dwar nies li għandhom ikunu fil-lista tal-kandidati tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni ġenerali li jmissu fuq liema distretti għandhom jikkontestaw. Cachia Caruana u magħruf li dejjem kellu l-aħħar kelma u rwol ewlieni fl-establishment. Sal-2012 kien rappreżentant permanenti ta' Malta fi Brussell taħt il-Gvern Nazzjonalista mmexxi minn Lawrence Gonzi u kien anki konsulent tal-eks Prim Ministru hekk kif ġie qal hu stess fil-pubbliku li nofs il-ġimgħa kien jagħmilha fi Brussell u nofs l-oħra Malta jagħti l-pariri lil Gonzi. Fl-2012 kien tneħħa mill-kariga uffiċjali b'mozzjoni storika parlamentari u meta l-istess Gonzi riżenja minn kap tal-Partit wara t-telfa tal-elezzjoni ġenerali tal-2013, Cachia Caruana baqa' jiddetta fil-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Simon Busuttil. Minn Ottubru lil hawn mindu Bernard Grech sar kap, Cachia Caruana u l-establishment qegħdin jerġgħu jiddettaw l-aġenda ta' tmexxija tal-Partit li reġa' mara l-istess stil ta' qabel l-2017 żmien Simon Busuttil li kien il-magħżul u l-favorit ta' Cachia Caruana.